Ci siamo, ci siamo. È iniziata l'avventura della giornata mondiale dei bambini. Flimkien ma' ħafna tfal oħra niltaqgħu mal-Papa u jkollna esperjenza sa' knisja ħafna iktar miftuħa, ħafna iktar maquda. Opportunità kbira u mhux ta' min titlifa. Ci siamo radunati per dare il calcio di inizio a un movimento di bambine e bambini che vogliono costruire un mondo di pace, un mondo che ha un futuro perché vogliamo prenderci cura dell'ambiente che ci circonda. Il motto di questa giornata mondiale dei bambini è una frase presa dalla Bibbia. Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Lo diciamo insieme? Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Dio è novità, sempre il Signore ci dà la novità. Cari bambini, andiamo avanti e abbiamo gioia. La gioia è salute per l'anima. Gesù ha detto che vi vuole bene. Gesù vi vuole bene? In voi bambini tutto parla di vita, di futuro. E la Chiesa che è madre vi accoglie, vi accompagna con tenerezza e speranza. Bravi! Che Dio vi benedica! Che Dio vi benedica! L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa Ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet inti ġeddidna l-ħajja ta' dejjem. Erfana li l-awtur tas-salvazzjoni tagħna li qiegħed fil-leminija tiegħek biex meta hu s-Salvatur tagħna jiġi fil-kobor tiegħu inti tlibbes bil-lena tal-ħajja bla tmiem lil dawk li tajthom twelli ġdid bil-magħmudija. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta Pawlu kien f'Korintu, bil-lejl derlu l-mulej u qallu: La tibżax, imma tkellem u tiskoċ, għax jiena miegħek u ħadd mhu se jmitt idu fuqek biex jagħmillek ħsara, għax poplu kbir hawn għalija f'din il-belt. Pawlu għatem sena u 6 xhur jallimhom il-kelma ta' Alla. Imma meta Galjon sar prokonslu tal-Akajja, il-Lut għamu għalenija kontra Pawlu, tellawh quddiem il-qorti u qalu: Dan il-bniedem qiegħed jipperswadi lin-nies biex iqimu lill-Alla kontra l-liġi. X'in Pawlu kien se jiftaħ fommu, Galjon qal lill-Lut: Li kieku kien hemm xi ħtija jew delitt, kien ikun hemm raġuni li nismakom bis-sabar kollu lilkom il-Lut. Imma jekk din il-kwestjoni dwar kliem u ismijiet u l-liġi tagħkom, arawha intom, jien ma rridx nagħmilha ta' mħallef fi ħwejjeġ bħal dawn. U bagħthom il-barra mill-qorti. Imbagħad il-koll qabdu f'Sosteni, il-kap tas-sinagoga, u tawh xeba quddiem il-qorti. Imma Galjon ma ta' ebda każ ta' dan. Pawlu baqa' hemm għal ħafna ġranet, imbagħad infiret mill-aħwa u rħiela bil-baħar lejn is-Sirja. Kellu miegħu lil Prixilla u Akwilla. F'Kenkri qata' xaru għax kellu weda. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħaj l-Alla. Salm responsorjali. Alla u s-Sultan tal-art kollha. Flimkien, Alla u s-Sultan tal-art kollha. Popli kollha, ċaċpu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-mulej l-oli u tal-biża, Sultan kbir fuq l-art kollha. Flimkien, Alla u s-Sultan tal-art kollha. Irażżan il-popli taħtna, il-ġnus qiegħed taħt riġlejna, u jażilna il-wirt tagħna, il-gburija ta' Ġakob il-maħbub tiegħu. Flimkien, Alla u s-Sultan tal-art kollha. Tela Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi. Għannu lill-Alla, għannu lis-Sultan tagħna, għannu. Flimkien, Alla u s-Sultan tal-art kollha. Il-Messija kellu jibati u fit-telet jum iqum mill-imwiet u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tassew ngħidilkom intom qatt tibku u tingħu, iżda d-dinja qatt tifraħ. Qatt iġġarbu n-niket, imma n-niket tagħkom qatt jitbiddel fena. Il-mara meta tkun se tiled tħossha mdejqa għax tkun waslet is-sija tagħha. Iżda meta tkun twildet it-tarbija ma tiftakarx iżjed fluġieħ bil-ferħ li twiled bniedem fid-dinja. Hekk intom, issa tħossukom imdejqa, imma tnerġa' narakom u qalbkom tifraħ u l-ferħ tagħkom ħadd ma joħodulkom. F'dak il-jum xejn ma tistaqsuni. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Intom qatt tibku u tingħu. Dan huwa il-kliem li jgħid Ġesu lid-dixxipli tiegħu qegħdin hawnhekk fl-aħħar ċena u Ġesu qed jara diġà l-esperjenza ibsa tal-passjoni u l-mewt u kif din kienet se tkun trawma
għad-dixxipli. Għalhekk għalilhom intom se tibku u tingħu. Nixtieq li nħarsu ftit lejn dan li jgħid Ġesu hawnhekk u kif il-kliem tiegħu fil-waqt li huwa dejjem realistiku imma huwa kliem li jagħti tama vera. Fil-fatt li d-dixxipli tiegħu jgħidilhom intom qatt tibku u tingħu. Illa li Ġesu qatt ma ħeba ir-realtà mid-dixxipli, dejjem qal il-verità. Żgur li ma ħadux gost jisimgħu kliem bħal dan. Imma Ġesu il-kliem tiegħu mhux sempliċiment biex isu jagħti gost lilhom, imma biex jgħidilhom il-verità kif inhi. Intom qatt tibku tingħu. Li fakkarna wkoll anke aħna li aħna fil-ħajja tagħna ngħaddu minn tbatija. Ġesu qatt ma għalinna m'intomx se tbatu. Anzi għalinna fid-dinja tbatu jkollkom iżda għamlu l-qalb. Jien irbaħt id-dinja. Illa għaliex Ġesu iridna nkunu nafu li se ngħaddu minn tbatija. Tista' tkun tbatija personali, tista' tkun fil-familja tagħna, tista' tkun minħabba mart, jew minħabba wkoll nies illi jfixkluna fil-ħajja tagħna, nies li għamlulna ħajjitna diffiċli. Hemm tant forom differenti ta' tbatija li ngħaddu minnha. Ma Ġesu qed jgħid jafżana b'mod ċar bħalma qal lid-dixxipli tiegħu illi se ngħaddu mid-tbatija. Ma mbagħad Ġesu jgħid ukoll fil-waqt li jgħidilhom intom qatt tibku tingħu jgħid iżda d-dinja tifraħ. Mela tbatija hija akbar. Għax mhux qed tbati u kulħadd qiegħed miegħek fit-tbatija, Ġesu qed jgħid hawnhekk id-dinja tifraħ, hemm dal-kuntrast. Illa għaliex rrid ikun ċar Ġesu mad-dixxipli kemm ħafna drabi hemm kuntrast bejn il-valuri tal-Vanġelu, il-valuri tas-saltna, u l-valuri jew nkella dak li jimxu bih in-nies. Ħafna drabi jkunu kontra ukoll il-valuri tal-Evanġelju. Għalhekk hemm dal-kuntrast li Ġesu jridna wkoll inkunu konxi tiegħu, ċari, illi se jkollna kultant anki tbatija li mhux biss tagħna li qegħdin ġorru aħna, imma wkoll minħabba dal-kuntrast li jkun hemm madwarna. Imma mbagħad Ġesu jgħid intom qatt tibku tingħu, qatt iġġarbu n-niket imma n-niket tagħkom qatt jitbiddel fena. Nutaw kif Ġesu meta jitkellem fuq in-niket ma jaqafx hemm. Meta jitkellem fuq id-tbatija ma jaqafx hemm. Imma jgħid in-niket qatt jitbiddel fena. Aw qed isemmi Ġesu minn xi se jgħaddi hu nnifsu li wara il-ġimgħa l-kbira se jkun hemm l-għajt. Din hi lena ta' wara n-niket. Imma biex iktar jifhmu id-dixxipli jġibilhom dak l-eżempju ta' mara li se jkollha tarbija, tkun se tilgħet, jgħid tħossha mdejqa għax waslet is-sija tagħha, imma meta twildet it-tarbija ma tiftakarx iżjed fl-uġieħ tagħha. Bil-ferħ li twieled bniedem fid-dinja. Kemm hu sabiħ dan l-eżempju meta Ġesu jisemmi kemm il-ħajja iġġib ferħ. Il-ħajja ġdida ġġib ferħ. Anki jekk il-mara taf illi kellha diġà il-ħajja fiha nnifisha għal mill-ewwel mument ta' tnissil tat-tarbija, ma mbagħad meta titwieled jara kulħadd iġġib ferħ fost kulħadd u qed jgħid din hi anki lena li tiġi wara in-niket. Il-qawmien li jiġi wara l-mewt. Il-ħajja ġdida li ġġib il-ferħ, li ġġib tassew il-lena
għalih għad-disċipli tiegħu. U għalhekk li Ġesu mbagħad l-aħħar kliem tiegħu hawnhekk huwa fuq il-ferħ meta jgħid qatt narakom, nerġa' narakom u għalkom tifraħ. U l-ferħ tagħkom ħadd ma jħodulkom. Qed jgħid Ġesu illi l-ferħ li jagħtina hu ma jiddependix miċ-ċirkustanzi tal-ħajja. Imma huwa ferħ li jiġi fil-qalb tagħna minħabba il-grazzja li jagħtina hu. Li mbagħad tgħinna biex nelbu l-mumenti ta' tbatija ma nibqgħux imwaħħlin fihom jew ma nibqgħux taħthom. Imma ngħaddu mid-tbatija għal ħajja ġdida permezz tal-ferħ li jagħtina hu. U meta jgħid hekk Ġesu ninnotaw hawnhekk anke kif isemmi illi mhijiex sempliċement kwistjoni ta' ottimiżmu li tagħmel ta' birruħek li kollox okej jew ġej tajjeb, mhux hekk. Imma li hemm din it-trasformazzjoni, il-bidla li ġġib il-grazzja tiegħu meta aħna naqdu d-tbatija tagħna mal-għajnuna tiegħu, mal-imħabba tiegħu. U din iġġib ferħ f'qalbna. Nitolbu l-mulej il-grazzja llum li aħna narfu dan fil-momenti diffiċli meta nħossuna abbandonati jew mweġġa jew mwarba jew għaddejja minn tbatija. Naqdu tbatija tagħna ma' tbatija tiegħu u b'din it-talba il-mulej jittrasforma dan u jgħinna biex ikollna ħajja ġdida u jżommna dejjem fil-ferħ tiegħu f'qalbna. Nisqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira li jagħtina dak li huwa taġid għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek, jiena biex tkompli xxandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fil-momenti ibsa u diffiċli tal-ħajja fakkarna mulej li inti magħna takkumpanjana u għatina il-paċi tiegħek li tgħinna nittrasformaw dawn il-momenti biex miegħek ukoll inqumu għal ħajja ġdida nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbu għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fil-pajjiżi li huma vittmi tal-aggressjoni, tal-mibeda, tal-vjolenza, għal tant nies li qed ibatu, nitolbu biex ikunu ħafna dak li jgħinu ħalli ikun hemm tassew il-paċi nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħar jiem u li jilqahom fih danek għat il-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Tolbuħuti biex il-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox.
Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħen mulej għal-familja tiegħek u ilqa l-offerta li qiegħda tagħmillek, ħatija l-għajnuna l-ħarsin tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalet u tasal għall-lena ta' dejjem fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna u qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla eda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzo Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. U
u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija slim u l-għaqda li jintret fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Xerred dejjem u lejh ħnina tiegħek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsien tiegħek biex dawk kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu iġarbu l-ferħ tal-qawmien tiegħu u li jgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan.
Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija n-numru ta' snin li fiha qed tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. Fl-isem tal-Missir tal-Eben tal-Ispiritu Santu, amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesenna waqaf magħna, glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tadbatija. Meta Sidni Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u wereq l-araq tad-demm. Missirna li inti fis-semawiti taqdes ismet jiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sama jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbek inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tadbatija. Meta Sidni Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellat. Missirna li inti fis-semawiti taqdes ismet jiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sama jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen.
Slima lik Marija, bi grazza mimlija mal-ejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mal-ejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mal-ejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mal-ejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mal-ejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mal-ejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mal-ejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mal-ejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mal-ejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dnubitna, aħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkoronat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiti ta' desismet jiġi saltnatek ikku li trid int kif is-sama jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mal-ejmiek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mal-ejmiek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mal-ejmiek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mal-ejmiek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mal-ejmiek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mal-ejmiek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mal-ejmiek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mal-ejmiek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mal-ejmiek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mal-ejmiek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dubitna ħarisna min-nar tal-infern,
u l-ġenna l-irwek kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru minn tadbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mgħobb bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiti ta' desisment jiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sama jgħida fl-ard. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malejmiek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malejmiek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malejmiek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malejmiek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malejmiek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malejmiek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malejmiek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malejmiek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malejmiek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malejmiek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu ġie mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiti ta' desisment jiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sama jgħida fl-ard. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malejmiek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija s-Sinjur miegħek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malejmiek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malejmiek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malejmiek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malejmiek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malejmiek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malejmiek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malejmiek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missi li benu l-Spiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jisma talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrilna dubitna ħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u ta' matana. Slim għalik li l-ek inajtu, għalli xaħna t-torufnati u li teva. Li l-ek nitnidu, aħna li nibku norfu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti bismawiti ta' desisme tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. U la ddaħħannix fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missi li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għalħutna fil-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi lilhom. Jisruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om il-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rosarium Qaddes.
Itlob għalina. Sultana tal-familja, Itlob għalina. Sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina qaddisom Alla, Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu maħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem. Bi Kristus Idna. Amen. Sa Mikjel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa' il-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern l-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja b'għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija tefet il-fiduċja tagħha. Miek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejdilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk illi nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li semem qaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Talla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlog glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.